Mart il-Prim Ministru President tal-Special Olympics Malta, Dr. Lidja Abela, ippreżentat il-medalji li rebbieħa li pparteċipaw fil-lob tal-awm tul il-jum ta' tnejn bħala parti mill-lob tal-Special Olympics. Dan sar waqt ċerimonja tal-loti tal-medalji fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq. Fuq il-podju ta' loti tal-medalji spikkat il-preżenza kbira ta' atleti Maltin li rnexxilhom jiksbu riżultati mill-aqwa u saħansitra anki medalji tad-deheb. Fost dawn kien hemm Marija Pija Saliba, atleta Maltija ta' 24 sena. Mort sew ħafna fija, l-esperjenza kienet sabiħa ħafna għalija u l-istrok li għamilt snin tajba li mort fija u nsew ħafna. Tkellimna wkoll ma' Benjamin Camilleri, atleta Malti li fil-lob ta' tnejn irnexxielu jikklassifika fit-tieni post. Hawn spikkat id-determinazzjoni tiegħu li minkejja riżultat eċċellenti id-darba li jmiss jikkompeti għall-medalja tad-deheb. For me to get more gold medals and become a lot less second place, I need to train harder with my coach. I need to swim harder, train harder. Wara ċ-ċerimonja tal-loti tal-medalji One News tkellem ukoll mal-President tal-Special Olympics Malta Dr. Lidja Abela li esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għas-suċċess li qed jiksbu dawn l-atleti f'dan il-lob ta' inklużjoni. Sodisfatta ħafna, speċjalment meta nara l-atleti Maltin li qegħdin jiksbu numru ta' medalji u qegħdin niċċelebraw il-koll flimkien l-inklusività, qegħdin niċċelebraw il-saħħa, id-determinazzjoni ta' dawn l-atleti illi minkejja id-diżabilità intellettwali tagħhom xorta waħda jibqgħu jippersistu mhux biss biex imorru tajjeb huma, imma wkoll narawhom jgħinu lil sħabhom l-atleti l-oħra biex huma wkoll imorru tajjeb. Sa dan it-tant it-tnejn ukoll kien it-tim Malti li rebaħ l-ewwel logħba li qatt saret fl-istorja tal-Special Olympics magħrufa bħala Unified Water Polo. F'dan il-lob ħadu sem kemm atleti b'diżabilità intellettwali u oħrajn li m'għandhomx fejn ħareġ biċ-ċar kemm l-inklużjoni tista' sseħħ anke fil-qasam sportiv. Malta rebħet kontra atleti internazzjonali bi skorta 10 kontra 4. Il-lob tal-Olimpjadi Speċjali kompli llum u anke għada. Iċ-ċerimonja tal-eluq se ssir it-3 filgħaxija.